Is-sistemi ta' kidba u ta' komunikazzjoni huma numerużi. It-tim tagħna ltaqa' mal-Professur Ray Fabri u staqsih dwar is-sistema ta' kidba bil-Malti u dwar sistemi oħra minn madwar id-dinja. Is-sistema tal-kidba hija mod kif wieħed juża l-kidba partikolarment f'kuntesti partikolari. Ħankun iktar ċar. Per eżempju, il-sistema ta' kidba li nużaw aħna fil-Malti u fil-lingwi li aħna nafuhom bħal Taljan, bħal l-Ingliż, huwa l-alfabet. Tajjeb li hija sistema li hija bbażata fuq il-ħoss, il-fonetika, l-fonoloġija. Għandna littra li toqgħod għal ħoss partikolari. Però hemm sistemi ta' kidba differenti. Fil-fatt hemm tliet tipi ta' sistemi prinċipali li huma waħda minnhom dik li ġa semmejt li tibbaża fuq il-ħoss, teknikament insejħula l-fonema jew il-fon. Mbagħad hemm żewġ sistemi oħra. Waħda li hija bbażata fuq is-sillaba. Jiġifieri inti jkollok sinjal, simbolu illi ma jippreżentax ħoss wieħed biss bħal b jew t, ma jippreżentax bħal ba u ta u ti. Dik hija sillabifika. Mbagħad hemm sistemi li jibbażaw fuq dik li nsejħula l-morfema, it-tifsira ta' kelma jew parti minn kelma. Dik tissejjaħ logografika, mela hemm is-sistema logografika, sistema sillabika u sistema alfabetika jew fonetika. U għandek imbagħad sistemi li jikkombinaw it-tnejn ma' xulxin. Infatti, ħafna drabi sistemi logografiċi waħedhom purament logografiċi ma jeżistux, imma jkunu taħlita ta' sillabiċi u logografiċi. Ta' kidba tal-Malti hija alfabetika, kif nafu tajjeb, li hija sistema naturalment ukoll li hija mifruxa mhux ħażin ma' ħafna lingwi, però mhijiex l-unika sistema bħalma għadna. U bażikament għandna nimxu ġifieri mal-idea li għandek ittra tikkorrispondi għal ħoss. Noqgħdu attenti għaliex anke hawnhekk għalkemm qed ngħidu li s-sistema alfabetika hija bbażata fuq il-ħoss, però fir-realtà anke fil-Malti ħafna drabi mhux dejjem hemm korrispondenza ngħidu hekk diretta bejn il-ħoss u l-ittra. Infatti għalhekk ħafna nies kultant ikollhom problemi fil-kitba anke fl-Ingliż, l-Ingliż imbagħad iktar. Fil-Malti għandna l-każ forsi wkoll tal-għajn u l-akka li għal ħafna nies joħolqu ħafna problemi għax tittimxi mal-mudell tajjeb wieħed jew ieħor. Imma fil-kelma stess, anki meta nitkellmuha, il-mitkellem jurik illi hemm xi ħaġa nieqsa, tajjeb. Pereżempju jekk nieħdu il-kelma tefa u tefa, żewġ kelmiet tefa u tefa, li huma żewġ kelmiet differenti. Tefa fis-sens ta' tefa l-ballun u tefa fis-sens ta' tefa il-nar. Okay? Mela waħda għandna l-għajn u nikbuha bl-apostrofu, tajjeb, u l-oħra m'għandix għajn, ma nikbux bl-apostrofu fl-aħħar. Kif naf jien illi hemm jew m'hemmx apostru, kif nista' nittestja? Jekk inħares lej it-tielet persuna tal-femminil, tajjeb, f'waħda minnhom se ngħid tefat il-ballun. Qed tara dik la twalet, fl-oħra se ngħid tfiet id-dawl, mhux tefat id-dawl, tfiet id-dawl. U dik diġà qed turik li dawn huma tnejn differenti. Ġieli l-bażi x'imkien, tajjeb, fil-lerq f'dal-każ tagħhom, waħda fl-lerq għandha l-għajn fl-aħħar u l-oħra m'għandix għajn fl-aħħar. Eżempju, ieħor mill-Malti jista' jkun it-tarf tal-kelma. Mela nieħdu kelma bħal bib, pereżempju, tajjeb. Bib kif nikbuha? Nikbuha bil-b fl-aħħar. Imma kif ngħiduha? Jekk tisma'ha sew qed ngħidu p, li qed ngħid bib. Imma fil-fatt nikbu bib, tajjeb. Kif naf? Għaliex jekk nagħmilha fil-plural se ngħid bibin. Bibin, tajjeb. Mela hemmhekk qed ninduna fil-fatt fir-realtà l-erq tal-kelma bib għandu żewġ beż, għandu b waħda u b oħra. Mela allura hekk mhux qed nimxi mal-ħoss mill-mitkellem, qed nimxi ma' dak li naf fuq l-istruttura tal-kelma biex ngħidu hekk, tajjeb, fuq l-erq tal-kelma. U minn dawn ħafna, pereżempju jiena hemm xi ħaġa li tirritani ħafna kolli ngħidha di. Meta nisma' pereżempju it-temp qed jgħidu fuq wara l-aħbarijiet ikunu qed jgħidu t-temp fuq television pereżempju.
u jgħidu it-temperatura hija 20 grad. Meta jagħmlu dik l-enfasi fuq di għaliex għax jafu li fil-fatt hija għax ngħidu gradi aħna, ma fir-realtà huwa naturali għalina meta nitkellmu, tajjeb, biex dak il-ħoss ta' d nagħmluh tagħmel 10-20 grad ngħidu aħna mhux 20 grad. Niftehmu. Ara fl-Ingliż pereżempju ma ssibix dik. Issibha fl-lingwaġġ fil-Ġermaniż issibha pereżempju. Pereżempju television kif tiktibha? Ġ m'għandniex fil-Malti ħana. U m'għandniex it-tra li tikkorrispondi għalih. Allura f'dak il-każ ħafna drabi li jsir u li nikbuha bix-x. Però taqra television, isa qed tuża u dissir ħafna qed tuża it-tra li għandek diġà biex tindika ħoss illi f'dal każ huwa ħoss importat ngħidu hekk. Imsellef ġdid, tajjeb. Forsi każ ieħor interessanti li huwa każ fejn jsir ħafna żbalji fil-Malti huwa d-z ta' pereżempju gazzetta. Ħafna nies jikbuha bid-z bit-tikka. Ma jekk tiktibha bid-z bit-tikka ħadd tiġi gazzetta. Mhux gazzetta, ġifieri d-z niftehmu, mhux l-istess bħal-z twila. U minn hawn għandek ħafna, u nara ħafna dal-iżbal li meta ħafna nies jaraw dik iż-żeta jisimgħu id-z jikbu id-z bit-tikka, mentri fil-fatt għandek tikteb żewġ żejjed mingħajr tikka f'dal-każ partikolari bħal gazzetta kif qed ngħidu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.